Il-ħwienet tal-ħwejjeġ huma fost dawk il-ħwienet li minn din il-ġimgħa setgħu jiftħu mill-ġdid. Iżda l-bibien miftuħin ma sarfux f'ritorn tal-kummerċ hekk kif il-klijenti ma rritornawx fil-ħwienet. F'intervista waqt il-programm Net Live ċettina sajt, sit ta' ħwienet ta' ħwejjeġ, qalet li r-raġunijiet jistgħu jkunu diversi, fosthom li n-nies għadhom qed jibżgħu joħorġu. Jista' jkun ukoll li ħafna nies qed jiddejqu jixtru ħwejjeġ mingħajr ma jipprovawhom. Iżda sajt taħseb li raġuni ewlenija li n-nies mhux qed jikkonkorru ili m'hemmx okkażjonijiet u għaldaqstant m'hemmx id-domanda għal ċertu ħwejjeġ li jintlibsu f'dawn l-okkażjonijiet. Okkażjonijiet m'hawnx, ġifieri n-nies m'għandhomx għalfejn jixtru l-ħwejjeġ għax okkażjonijiet m'hawnx, festi m'hawnx, restorants magħluqin allura n-nies mhux se jixtru l-ħwejjeġ biex joħorġu. Casuals, min jiġi qed jixtri l-casuals, hemm ħafna intoppi bħalma din ngħidu, okkażjonijiet m'hawnx, ir-restorants magħluqin, hairdressers magħluqin, festi m'hawnx, allura n-nies x'jixtruhom jagħmlu kważi ngħidlek il-ħwejjeġ. Sajt qalet li din is-sitwazzjoni se ġġib sfidi kbar għax normalment ix-xahar ta' Mejju hu wieħed importanti għax-xiri ta' ħwejjeġ minħabba okkażjonijiet bħal tiġijiet u praċetti kif ukoll festi. Iżda dan ix-xahar jidher li hu mitluf. Mejju kien ikun l-aqwa xahar tajjeb ħafna. Mejju issa iktar ma jmur Ġunju, Lulju u Awwissu u Settembru fin-normalità ukoll kien ikun ħażin ix-xogħol. Aħseb wara issa li maħniex fin-normalità kif se jkunu daw ix-xhur li ġejjin. Istqarret li sa issa żammet lill-ħaddiema kollha, iżda jekk ix-xogħol jibqa' batut ma jkunx hemm triq oħra ħlief li jitnaqqsu l-ħaddiema. Mistoqsija x'jista' jsir biex forsi n-negozji jingħataw aktar nifs, ċettina sajt qalet li f'sitwazzjoni fejn ftit li xejn hemm dħul kull miżura li ttaffi l-ispejjeż f'dawn iż-żminijiet tgħin. Fosthom tnaqqis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u posponiment ta' ħlas ta' kull 3 xhur tal-VAT. Għax il-waqt li n-negozji jkunu xtraw l-istok m'hemmx garanzija li dan se jinbigħ, li jfisser li jkollhom iħallsu l-VAT fuq oġġetti li jkunu għadhom ma nbijawx.